13 l-organizzazzjoni li jaħdmu ma' tfal li naqdu fl-imkien f'netwerk wieħed biex iservi ta' vuċi ewlenija tfal u biex jiżgura li drittijiet tagħhom jiġu mħadna fil-liġi. Bl-isem ta' The Malta Children's Associations Network, il-Malta Ken, dan hu l-ewwel netwerk ta' dan it-tip f'Malta bit-tama li jinfetħu possibiltajiet ġodda għall-implementazzjoni effettiva ta' drittijiet ta' tfal fil-livell lokali. L-an prinċipali tan-netwerk hu li jagħti aktar viżibilità lejn fehma aħjar ta' drittijiet ta' tfal li l-importanza tagħhom hi vasta. U għalhekk li n-netwerk ilaqqa fih danu numru ta' organizzazzjonijiet bl-interess prinċipali jkun il-benesseru ta' tfal. Il-netwerk qed jiġi mejjun mill-Fondazzjoni Maltija l-Benesseri tas-Soċjetà bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-5 anniversarju tiegħu. Il-ħidma tan-netwerk konformi mal-Konvenzjoni tan-Nazzjonijiet Uniti għad-drittijiet ta' tfal u se tagħti priorità lil parteċipazzjoni ta' tfal b'approċċ integrattiv u kollaborattiv. Din il-pjattaforma kienet xprunata mill-President tal-Eurochild Mary Louise Colejro Preka li fit-tnedija tagħha qalet li temmen bisħieħ li l-Malta Ken u pass il-qudiem fid-direzzjoni tajba biex niżguraw li tfal isiru verament kontributuri għas-soċjetà tagħna kif jistħoq ilhom. NGOs interessati li jixtiequ jingħaqdu mal-Malta Ken jistgħu jagħmlu kuntatt b'email jew fuq Facebook.